ħabbar it-twaqif ta' kumitat ta' esperti biex jistudja u jagħmel rakkomandazzjonijiet lill-Gvern dwar kif is-soċjetà fosthom l-aktar persuni vulnerabbli għandhom jiġu protetti mill-impatti negattivi tal-midja soċjali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg ħabret dan waqt konferenza organizzata mit-Times li diskutiet l-effetti tal-midja soċjali b'mod partikolari fuq it-tfal u l-adolescenti. Qalet li din l-inizjattiva riżultat tal-Pjan Nazzjonali dwar il-Familja li jipprovdi biex jibdew diskussjonijiet dwar l-infurzar ta' restrizzjonijiet ta' età għall-użu tal-midja soċjali biex it-tfal jiġu mħarsa mill-kontenut li jagħmel il-ħsara. Bħala Gvern Malti qed nassiguraw li aħna wkoll nieħdu il-passi meħtieġa sabiex nassiguraw li l-midja soċjali ma jkollix impatt negattiv fuq it-tfal, fuq il-persuni vulnerabbli iżda fl-aħħar mill-aħħar fuq is-soċjetà kollha ġenerali. F'messaġġ lill-konferenza l-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon ukoll qal li l-Gvern diġà emenda l-Kodiċi Kriminali biex inkluda r-reat ta' cyberbullying u cyberstalking. Iżda qal li hemm kontenut ieħor fuq il-pjattaformi soċjali li jagħmel ħafna ħsara li rridu niġġieldu u dan bl-ebda mod ma jista' jitqies li hu ċensura. Il-konferenza ġiet indirizzata wkoll mill-Kummissarju Ewropew Malti għall-Ġustizzja bejn il-ġenerazzjonijiet, iż-żgħażagħ u l-kultura Glenn Mikallef li stqarr li s-soluzzjoni trid tkun waħda holistika li tinkludi regolamentazzjoni, edukazzjoni u l-parteċipazzjoni diretta tat-tfal u żgħażagħ infushom. Il-Kummissjoni Ewropea diġà kienet minn ta' quddiem u l-Unjoni Ewropea kienet fost l-ewwel globalment li tirregola dan is-settur. Insemmi pereżempju l-att dwar is-servizzi diġitali li huwa madwar id-dinja l-iktar att avvanzat f'dan il-qasam. Pari passu mal-konferenza stħarriġ tal-opinjoni pubblika li sar mit-Times wera li aktar minn 80% fost iżjed minn 2000 persuna ewrew li huma favur li l-pjattaformi tal-midja soċjali jiġu regolati.